Il-Kulleġġ tal-Arti, Xjenza u Teknoloġija l-MKAST biddel l-identità korporattiva tiegħu biex jirrifletti l-akbar pjan ta' riforma tiegħu, pjan li se jitwettaq tul it-3 snin li ġejjin. Din ir-riforma se tara twaqqif ta' 3 kulleġġi li se joffru livelli differenti ta' ċertifikazzjoni għaż-żgħażagħ. Dettalji dwar dan ingħataw f'attività mtella apposta it-tnejn filgħodu. Fil-kulleġġ fuq livell bażiku l-istudenti se jkollhom l-opportunità li jtgħallmu l-aktar ħiliet bażiċi. Il-kulleġġ tekniku se jipprovdi programmi f'diversi snajja li jwasslu għad-diploma u anki diploma avvanzata. Fil-qofol ta' dan il-kulleġġ se jkun hemm l-apprentistat. Minn hawnhekk l-istudenti jistgħu jażlu li jaħdmu jew inkella jażlu li javvanzaw għat-tielet kulleġġ. Kulleġġ se jkun dak professjonali u se joffri għall-ewwel darba programmi li jwasslu għal masters ekwivalenti għal masters mal-Università ta' Malta. Dan grazzi għal avviż legali 150 li seta' jippermetti dan. Il-prinċipal tal-MKAST Stephen Kakija spjega li l-10 istituti u 2 ċentri tal-kulleġġ se jkunu amalgamati f'6 istituti. Dan mingħajr ma jonqos in-numru ta' korsijiet offruti lill-istudenti. Il-sena akademika li miss ħanibdew noperaw b'daw it-3 kulleġġi bil-mod ħanibdew nintroduċu l-istruttura ġdida. Imma bħala korsijiet, is-sena d-dieħla ħanoffru bl-istess mod l-istess korsijiet, anzi ħanżidu korsijiet ġodda anki ferjas ġodda. Jiġifieri fil-ġimgħa d-dieħla ħanħabbru l-prospektus il-ġdid tagħna bil-lista kollha ta' korsijiet. Il-President tal-Bord tal-Governaturi Silvio De Bono spjega kif l-MKAST se tiftaħ aktar l-orizzonti tagħha biex tilqa' kemm jista' jkun studenti irrelevanti mill-livell edukattiv tagħhom. L-MKAST huwa uniku għaliex għandu entry points differenti. Studenti li ma jkunx ġab il-livell 3 ġifieri ma jkunx ħareġ mill-iskola sekondarja bil-kwalifiċi meħtieġa biex ikompli progredixxi fl-edukazzjoni post-sekondarja jista' jidħol fil-Foundation College. Però dawk l-istudenti li jkollhom il-kwalifiċi jistgħu jidħlu mill-ewwel fit-Technical College. Huwa importanti però li nenfasizzaw li dawk l-istudenti li jibdew fit-Technical College u jkollhom il-ħajra li tilgħu għat-Technical College se jkunu jistgħu jagħmlu da għaliex jitilgħu internament bl-eżamijiet li jkunu qegħdin jagħmlu fil-kulleġġ stess. Il-Ministru l-Edukazzjoni u x-xogħol Evaris Bartola qal li spiċċa żmien li jibqgħu tilgħin ħitan li jalqu l-istudenti milli jkomplu jimxu il quddiem. Sostna li bħalissa pajjiżna u nuqqas kbir ta' impjegati mħarġa f'setturi partikolari, għal daqstan din ir-riforma fl-MKAST se tirrifletti ħtiġijiet tal-industrija tal-lum.